Il-qraba ta' vittmi tal-lob tal-azzard kienu l-iktar li ċemplu għall-għajnuna fuq il-Helpline Nazzjonali 1777 li tnieda fl-2015. Dan huwa mmexxi mir-Responsible Gaming Foundation li tikkonferma li mit-tnedija tal-Helpline b'xejn sa issa 45% ta' persuni li jużaw il-Helpline kienu familjari ta' vittmi, 40% li ċemplu kienu vittmi nfushom u 15% talbu informazzjoni. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Silvia Xkembri ddeskriva l-Helpline bħala mera tal-ideoloġija tal-Fondazzjoni. Dan jgħin li l-qraba jaraw kif nibet il-vizzju distruttiv tal-lob u fuq kollox huwa l-ewwel pass biex il-vittma tingħata l-għajnuna. Kif huwa lan tal-Fondazzjoni. Il-Helpline b'xejn jgħin biex l-istaff tal-Fondazzjoni jassistu lil min iċempel bl-aħjar mod u jirreferuh lill-aġenziji speċjalizzati jekk ikun hemm bżonn ta' iktar assistenza, fosthom counselors mill-FSWS, is-Setqa, il-Caritas u l-Aġenzija Appoġġ fost oħrajn. Il-Helpline jgħin ukoll fil-proċessar ta' self-barring forms fejn wieħed japplika biex jipprojbixxi lilu nnifsu minn xi ħaġa simili. Intant Xkembri spjega li fi żmien li ġej u b'kollaborazzjoni mal-Fakultà Saħħa Soċjali fl-Università ta' Malta se jkunu offruti boros ta' studju fil-lob responsabbli fejn l-istudent jista' jingħata internships fis-suġġett. Dan fil-waqt li huwa maħsub li jingħata taħriġ lill-kumpaniji tal-gaming f'Malta dwar lob responsabbli. Għal ukoll li fi ftit jiem se tkun imqasma pubblikazzjoni bib li se tiddeskrivi ħidmet il-Fondazzjoni fis-soċjetà.